F'deċiżjoni li taf tkun rivoluzzjonarja, il-qorti ordnat lill-Avukat Ġenerali u allura lill-pajjiż sabiex iħallas is-somma ta' 100,000 euro lis-sit tal-ħanut McBailey's fil-Belt minħabba li l-liġi tal-kera qed tkun diskriminatorja leh. Dan wara li fil-qorti ħareġ kif tal-kirja s-sit tal-ħanut fi Triq ir-Repubblika qed jieħu 2 euro kuljum meta fir-realtà suppost jieħu 280 euro kuljum. Fid-deċiżjoni tiegħu l-imħallef Żammit Mekkien qal illi d-diskrepanza m'għandix tinġar min-nies li qed iħallsu l-kera u li bħalissa qed imexxu l-ħanut tal-ħwejjeġ. Dan għaliex huma strettament qed jimxu mal-liġi imma l-liġi kif inhi skont il-qorti toħloq id-diskrepanza. Il-Qorti Kostituzzjonali ddeċidiet li s-sitwazzjoni tpoġġi bis proporzjonat fuq is-sit tal-proprjetà u għalhekk l-istat għandu jħallas għalhekk ġie ordnat ħlas ta' 100,000 euro minħabba li nkisru drittijiet tas-sit. L-imħallef innota wkoll li qatt fl-istorja ma jingħata dan it-tip ta' kumpens għall proprjetà kummerċjali mill-Qorti Kostituzzjonali. L-imħallef Żammit Mekkien talab biex il-Parlament ikun informat b'din id-deċiżjoni tal-qorti.